Din hija d-dar li fiha għex l-aħħar ftit snin ta' ħajtu l-akbar ġeneral li qatrat id-dinja. Napoleon Bonaparte miet fis-6:11 minuta ta' filgħaxija tal-5 ta' Mejju ta' 200 sena ilu fuq il-gżira ta' Santa Elena torfnat minn artu wara snin ta' glorja. Napoleon miet kawża ta' ulċera fl-istonku wara li spiċċa eżiljat mill-Ingliżi fi gżira fl-Atlantiku ma' 7,000 km l-bogħod minn Franza. Dr. Charles Schwireb, storiku riċerkatur tal-era Franċiża f'Malta, jisħaq li l-Imperatur Bonaparte kien ġgant fl-istorja Ewropea u tad-dinja. Sintendi da malli miet kien fenomenu ikbar milli kien ħaj. Għax rebaħ iktar id-dinja kollha wara li miet. Il-kult tiegħu ġera ma' kullum. Napoleon jibqa' mfakkar għall-ġenjalità tiegħu fix-xjenza u l-matematika, għall-politika tiegħu iżda anki għall-battalji li rebaħ, tant li f'temp ta' deċenju ftit ħal Ewropa taħt idejh. Battalja famuża li tibqa' mfakkra kienet dik ta' Austerlitz li Napoleon rebaħ kontra truppi Awstrijaċi u Russi. Ka rebaħa b'20,000 soldat kontri iktar milli kellu hu u rebaħa f'ġurnata. F'xita u tajn ma ngħidlekx kemm, sawa u rebaħa mill-5 ta' filgħodu sa 5 sena, rebaħa f'ġurnata. Isem Napoleon marbut ukoll ma' pajjiżna. F'Malta ġie bħala ġeneral żagħżugħ meta kien għadu se jibda l-ħajja pubblika u nistgħu ngħidu li minn Palazzo Parisio fejn raqa' tal-60 fil-belt fassal l-ewwel politika tiegħu. L-ewwel pajjiż li neħħa l-iskjavitu għal kollox ikkundanna abolixxih kienet Malta bis-saħħa tiegħu. Dr. Schwireb li ktib tiegħu France and the Maltese Collective Memory se joħroġ it-tielet edizzjoni tiegħu mill-Università b'7 faċċati żejda iddedikati lil Napoleon, jgħid li dak li twieled fil-gżira ta' Korsika prova jneħħi l-laqbut f'kemm trott salib. Żgur qabel il-150. Liġi ċivili, mhux liġijiet militari, liġijiet ċivili. Ma rridu niftakru biex għax nixtieq nagħmel il-paragun hawnhekk li meta ġew l-Ingliżi ruxma ta' liġijiet legali kellhom x'jaqsmu anke mal-fortizza, kellhom x'jaqsmu mad-difiża. Le, da kitibhom ċivili għal Malta fuq dik li hija ġustizzja, amministrazzjoni, edukazzjoni ħal pjanta vassalli li jiftaħ 15-il skola tal-gvern b'xejn malajr, sptarijiet, is-saħħa, kollox. Dan biex kunsilli lokali semmejthom inti għamel 12 reġjun kunsilli lokali inkluż Għawdex. Illum meta nagħmlu l-elezzjoni ġenerali prattikament għadna fuqhom. Charles Schwireb magħruf għal passjoni li tkellem dwar dak kollu Franċiż spjega ma' One News li lejn tmiem ħajtu Napoleon beda jiddetta djarji dwar il-ġrajiet li għadda minnhom f'ħajtu. Meta wasal biex jirrakkonta l-istorja tal-wasla tiegħu f'Malta fi triqtu lejn l-Eġittu, f'Ġunju tal-1798 Napoleon għalhekk. Li l-Belt Valletta għandhom l-isbaħ u l-aqwa port fil-Mediterran. Hija belt imdawra bis-swar ma jispiċċaw qatt. Waħda titla wara l-oħra, maħdumin bil-franka u miżmumin perfetti. Toro u palazzi sbieħ. Għandek l-aqwa belt fil-Mediterran. Illum 200 sena mill-mowt ta' dan il-politiku ħassieb ġeneralu fuq kollox imperatur ta' imperu li bena f'qasir żmien, infakru r-riformi, l-progress u l-iżvilupp soċjali li ġab dan il-bniedem. Illum il-fdalijiet ta' Napoleon jinsabu fl-invalid wara li dan inġab minn fejn miet ta' 51 sena. Uħut li kienu tawħ l-aħħar tislima 17 sena wara li miet f'Santa Elena kienu dawk li ġġieldu spalla ma' spalla miegħu. Illum Napoleon Bonaparte jistrieħ għal dejjem kif xtaqu, imdawwar mill-poplu Franċiż li għalih iżda mhux biss kien eroj u ġgant li d-dinja tixtieq biss li jerġa' jkollha bħalu.